Illum nagħmlu t-tifkira ta' San Ġwan 23 Papa. L-ewwel iben tal-familja Roncelli f'Sottomonte ħdejn Baragmo fl-Italja tat-Tramuntana kien Giuseppe Roncelli u daħal fis-seminarju ġeġesan f'Bergamo u imbagħad ingħaqad mal-Ordni Franġiskan Sekular. Wara ordinazzjoni tiegħu fl-1904 huwa malajr ħadem bħala segretarju tal-Isqof għalliem tal-istorja tal-Knisja fis-seminarju u bħala pubblikatur tal-Knisja ġeġesan. Fl-1925 sar diplomatiku papali li jservi l-ewwel fil-Bulgarija, imbagħad fit-Turkija u finalment fi Franza. Matul it-tieni gwerra dinjija huwa sar familjari sew mat-tmexxija tal-Knisja Ortodossa. Bl-għajnuna tal-Imbaxxatur Ġermaniż lejn it-Turkija, l-Arċisqof Roncelli kien jisalva madwar 24,000 poplu ludi. Meta kien kważi ħajilħaq il-78 sena ġie elett Papa ħal-isem Ġwanni wara l-missieru u ż-żewġ patruni tal-Katedral ta' Ruma, San Ġwan Lateran. U ħa x-xogħol tiegħu bis-serjetà ħafna, iżda mhux lilu nnifsu, u beda laqa mal-mexxejja politiċi u reliġjużi minn madwar id-dinja. L-enċikliki l-aktar famużi tiegħu kienu u għalliema u l-paċi fid-dinja. Papa Ġwanni 23 kabbar in-numru fil-kulleġġi tal-Kardinali u għamilha aktar internazzjonali. Papa Ġwanni miet fit-3 ta' Ġunju tal-1963, San Ġwan Pawlu II ibbeatifikah fl-2000 u Papa Franċesko ikkanonizzah fl-2014.